It-tim ta' 27 kummissarju proposti minn Ursula von der Leyen ser ikun kompost minn 6 viċi presidenti, 4 nisa u 2 riġel, f'kummissjoni li se sservi sal-2029. F'konferenza tal-aħbarijiet der Leyen qalet li l-Kummissjoni l-ġdida għandha lan li ssaħħaħ il-bilanċ bejn is-sessi u tiffoka fuq sfidi ewlenin għall-Ewropa bħal dekarbonizzazzjoni, digitalizzazzjoni, tisjieħ ta' demokrazija u sigurtà, partikolarment fil-kuntest tal-gwerra fl-Ukrajna. Wara negozjati intensivi mal-gvernijiet tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, von der Leyen indirizzat it-tensjonijiet riċenti l-aktar dwar in-nomina Slovena u bidla l-arida ta' Franza li ipproponiet lil Stéphane Séjourné li ser ikun responsabbli għal prosperità u l-istrateġija industrijali wara riżenja mhux mistennija ta' Thierry Breton. Il-Kummissjoni b'von der Leyen fit-tmum tal-Presidenza ser tkun komposta minn 17 raġel u 11 mara, b'40% tal-Kummissjoni ġdida komposta minn nisa. L-insistenza ta' Ursula von der Leyen li l-kompożizzjoni tal-Kummissjoni tkun imqasma nofs b'nofs, 50% irġiel u 50% nisa ma materializzax. Iżda qalet li hija sodisfatta li almenu 60% se jkunu irġiel u 40% se jkunu nisa, kompożizzjoni iżjed bilanċata. Dwar il-portafoll assenjat lil Glenn Mikallef li huwa nominata għal Malta, hija fissret il-kisba tal-ugwaljanza u l-ġustizzja bejn il-ġenerazzjonijiet taffettwa lil kull ċittadin Ewropew, partikolarment lil ġenerazzjonijiet żagħżugħa. Intergenerational fairness is a cross-cutting topic. It affects all of us, but especially young people, and it is about the right balance in a society, and I have entrusted Glenn to watch over this. Il-kulleġġ tal-Kummissjoni hija l-fera eżekuttiva tal-Unjoni Ewropea u għandha l-irwol li fost l-oħrajn tipproponi liġijiet Ewropej ġodda, tinnegozja u tiffirma ftehim dwar l-enerġija, kummerċ ma' pajjiżi terzi u li tfassal politika ta' sigurtà u difiża. Il-Kummissjoni Ewropea mistennija tibda twettaq ix-xogħol tagħha formalment fl-aħħar tas-sena. Dawk in-nominati jridu jiksbu l-approvazzjoni formali fil-Parlament Ewropew meta jsir is-smieħ b'uħud mill-kummissarju nominati fosthom dak tal-Ungerija mistennija jkunu suġġetti għal pressjoni waqt il-grilling fil-Parlament Ewropew. Daphne Ankassar nirrapporta għal TVM News mill-Parlament Ewropew ta' Strasburgu.